rebbieħa tal-Malta Eurovision Song Contest 2014 huma Coming Home. Il-grupp Firelight li interpreta l-kanzunetta Coming Home se jirrappreżenta lil Malta f'Mejju li ġej fil-Eurovision Song Contest 2014 f'Copenhagen fid-Danimarka. Wara taqtija bejn 14 il-kontestant, is-sibt il-grupp Firelight rebaħ dan il-konkors b'total ta' 63 punt. Coming Home għandha kitba u kompożizzjoni ta' Richard Micallef. Il-kanzunetta Coming Home kisbet l-akbar ammont ta' punti mill-ġurija, fil-waqt li televoting intrebaħ mill-kanzunetta Hypnotica interpretata minn Jessica Muscat. Emily De Forest, ir-rebbieħa tal-Eurovision 2013 li kienet fost il-mistednin speċjali, għażlet il-Festival Malti biex interpretata l-ewwel darba il-kanzunetta Rainmaker. L-istess għamel il-grupp popolari Malti Winter Moods li ħal okkażjoni biex jintroduċi l-kanzunetta ġdida Everlasting. Sa dan it-tant fi stqarrija l-Ministru responsabbli mix-xandir pubbliku Manuel Mallija ferraħ li l-Firelight tas-suċċess li kisbu fil-Malta Eurovision Song Contest permezz tal-kanzunetta Coming Home. Il-Ministru ħeġġiġhom biex jużaw din l-esperjenza bħala ċavetta li tista' tiftaħ ħafna bibien opportunitajiet fil-karriera tagħhom. Il-Ministru ferraħ ukoll il-kantanti kollha li taw semhom u appellalhom biex ikomplu jagħtu l-kontribut tagħhom f'edizzjonijiet oħra tal-Malta Eurovision Song Contest. Mallija faħħar ukoll l-organizzaturi għal livell eċċezzjonali li kellu l-festival din is-sena u stqar li dan ma setax isir mingħajr il-professjonalità u s-sagrifiċċju li wrew il-ħaddiema li qattaw sija twal biex jagħtu prodott ta' kwalità. Fl-aħħar nett il-Ministru ħeġġeġ lil kulħadd biex issa tibda l-ħidma għal Mejju u wara għal Junior Eurovision Song Contest li għall-ewwel darba se jsir f'pajjiżna.